danu kif neħxienu wara l-fasting. Iva smajt sew, neħxienu wara l-fasting. Qabel xejn jiena Matteus Grasso, coach u xjentista tal-exercise minn New Better Life, u jiena wieħed minn dawk illi nippratika s-sistema l-għodda sejħilha nitritinti tal-intermittent fasting għal dawn l-aħħar 10 snin, u dawn huma kemm l-esperjenzi tiegħi personali u ħafna iktar importanti minn hekk xturi x-xjenza dwar dan l-intermittent fasting fejn jidħol is-suġġett tagħna, fejn jidħol is-suġġett illi aħna nikkontrollaw il-pis tagħna li naħarqu x-xaħam għal ħafna minna u bekk intejbu saħħitna u anka inkunu hemm tajnuna anka għal dawk in-nies ta' madwarna grazzi għall-improvements li qed inħossu li qed ngħixu u li qed naraw aħna bajnejna stess. U fil-fatt bniedem jeħxien wara l-intermittent fasting jekk persuna tikol aktar milli taħraq. Mela jiena inutli, pereżempju, nagħmel jistgħu jkunu 8 sigħat, 12 siegħa, 14 siegħa. Ma nafx, hawn ħafna sistemi differenti, 16 siegħa forsi hija aktar waħda komuni, popolari u li nuża anke jiena stess. Imma jekk warajha jiena b'kollox nikol aktar minn dak li qed naħraq jiena ħaneħxien. Mela ikun hemm min jistaqsini pereżempju isma' jekk nieħu pereżempju ilma bil-lumi inħassar il-fasting, jekk jiena pereżempju nagħmel tikka ilma mat-te inħassar il-fasting, u jiena ngħidilhom ifhimni. Jekk inti qed tagħmilha għal raġuni reliġjuża, naf li hawn anke reliġjonijiet illi waqt is-sawm tajjeb illi dawn ma jieħdu literalment xejn laqqas qatra ilma. Imma jekk qed tagħmilha għal raġuni ta' saħħa u għal raġuni ta' dera tajjeb, hemmhekk fejn il-qofol ta' kollox mhuwiex kemm indum fasting, mhuwiex jekk indumx 12, 14, 16 siegħa qabel nieħu naqra te bil-ħalib, imma x'nagħmel meta mbagħad niekol. U għalhekk hemm sistemi oħrajn illi iva jaħdmu wkoll, bħal persuna pereżempju li tikol kull 3 sigħat, bħal persuna li tikol kull 4 sigħat, bħal persuna li ma li tkun filgħodu tikol xi ħaġa, jekk kollox it-total tal-bniedem ikun ikkonsma bħala ikel tajjeb u anka ċertu xorb kif taf daqsu aktar minni, hemm ċertu xorb illi fihom ftit insomma jew ħafna kaloriji, jekk it-total ta' dawn il-kaloriji tajjeb għax l-ikel kollu fih il-kaloriji u x-xorb illi mhuwiex ilma jew li mhuwiex calorie free kollu għandu l-kaloriji wkoll, jekk dan it-total jaqbes jiena kemm naħraq mela iva hemmhekk ħaneħxien. U hemmhekk fejn iltaqgħu ma' sejjer ta' nies li jgħiduli jiena minn bdejt il-fasting ħxint. Naħseb naf għalfejn għax wara li nikser il-fasting niekol kull ma nara qudiemi, mela hemmhekk dik hija indikazzjoni illi għal dik il-persuna partikolari jista' jkun illi l-fasting mhijiex l-aħjar sistema għalija għalija, waqt li jista' jkun tajjeb ħafna għall-maġġoranza. Fil-fatt il-maġġoranza anka tal-membri tagħna ta' New Better Life jipprattikaw din is-sistema ta' intermittent fasting fej huma jgħidu isma' jiena ħanagħmel 8 sigħat, 10, 12, 16 siegħa ara kemm bniedem ikun komdu. Għax imbagħad għandu pjan ta' ikel personali illi ħatamilulu dietitian illi di ħatajdlu u tgħidilha eżattament kemm l-aħjar tiekol u liema ikel. Tkellimna ħafna drabi f'dan il-videos pereżempju illi il-proteini għandhom jiffurmaw imqar madwar 30%, imqar kwartu daqsxejn aktar tat-total ta' ikel li aħna niklu. Mela meta nsemmu proteini, ejja ngħidu għandna minn tal-inqas kwart x'imkien bejn kwart u nofs il-platt pereżempju tal-ikli tagħna. Illi daw ħajkunu magħmulin minn laħam abjad, xi ftit bajt pereżempju, Greek yogurt, ammont kontrollat anke ta' laħam aħmar. Għaliex qed ngħidu hekk? Għax il-proteini madwar 25% tagħhom, madwar 25% tagħhom, laqqas il-ġisem ma jistorjhom bħala xaħam. Imma fil-proċessi li jsiru fil-ġisem wara li aħna nkunu kilna l-protein, kwart minnu, kwart dawk il-kaloriji jintużaw diġà u allura ma jiġux storjati. Apparti li nafu wkoll il-protein huwa essenzjali biex aħna nżidu l-muscle tone tagħna. Mela fil-fatt jgħidulu the building blocks of the muscle illi aħna għandna bżonnhom dawn il-proteini biex nżidu il-muscle tagħna dak li ħafna minna isejħulu bħala toning. Però kemm hu tajjeb ukoll illi jkollna spazju għax-xaħmijiet li ħajjejnuna, insemmu pereżempju fost l-aħjar tipi, iż-żejt taż-żebbuġa, lews, ġews, xi ftit karawet, però kollox għandu l-ammonti tiegħu.